Di għandha tul u bil-miżuri kollha li din nieħdu kull ma din nagħmlu qed innaqsuha imma mhux neqirduha. Dikjarazzjoni ċara mill-President tal-MUMN Paul Paċ. Il-ġlieda kontra l-coronavirus seddu maddejja ix-xhur. U dit tip ta' ħajja li qed ninnejxu fiha llum, dik ta' social distancing, sfortunatament irridu nibqgħu ngħixu biha sakemm isir it-tilqima. Waqt intervista fil-programm NetLife, il-President tal-MUMN saħaq li pajjiżna żgur ma jistax jippermetti li għalissa jiftaħ stabilimenti ta' divertiment fejn ma jistax jinżamm is-social distancing. Paul Paċ qal ukoll li l-probabbiltà hi li din is-sena ma jkollniex vaċċin għal kontra dan il-virus qattil li f'Malta diġà ħasat il-ħajja ta' 6 persuni. Għal dis-sena impossibbli li jinħoloq fit-tilqima daqshekk malaj. Li jkollok vaccine għal coronavirus li huwa vaccine li jinbidel matul iż-żmien ħadkun diffiċli. Intant l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa qed tinsisti li l-coronavirus jista' jkun illi qatt ma jitlaq minn fostna. Il-WHO qalet li l-COVID-19 jista' jsir biss virus endemiku ieħor fil-komunitajiet tagħna. Fi kliem sempliċi il-marda tista' tinbidel f'kundizzjoni. Sitwazzjoni simili kien żviluppat meta feċ l-HIV fejn dan il-virus qatt ma sparixxa iżda drajna ngħixu bih. It-tabib Mike Ryan, direttur fl-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa, ma jemminx li xi ħadd jista' jbassar meta se tieqaf din il-pandemija. Bħalissa hemm aktar minn mid-vaċċin potenzjali li qed jiġu żviluppati. Iżda tabib Ryan innota li hemm mart ieħor bħal ħosba li għadhom ma ġewx eliminati minkejja li hemm vaċċini għalihom.